F'istqarrija l-kelliem ewlieni tal-Partit Laburista dwar l-ambjent, Leo Brincat esprima tħassib tiegħu dwar is-sitwazzjoni preżenti fil-Matab. Leo Brincat fakkar li l-Gvern ilu sa mis-sena 2004 jiftaħar li għalaq il-Matab. Fakkar ukoll li skont il-Gvern mhux jintrema skart fil-miżbla tal-Matab. Iżda imkien ma qal minn fejn ġejjin l-irwejjaħ li spiss qed initnu l-inħawi tal-Matab. Skont Leo Brincat, il-Gvern huwa fid-dmir li jagħti spjegazzjoni ċara u kategorika dwar dan kollu għal diversi raġunijiet. Fosthom għar-residenti li jgħixu l-Matab li sfaw vittmi ta' din is-sitwazzjoni. Aħna palma taraw trakkijiet niżlin u tilajn. Suppost li minn hawnhekk ma jgħaddux trakkijiet, jidħlu bl-iskart plas li jiġi tawdex u jwadbu hawn nisfer femmu suppost din il-problema il-wejser jafu bija x'jien ċempiltilhom kemm il-darba għalt li ħaj jiċċekkjaw biex jaraw x'in ir-raġuni li niwadbu hawnhekk. Il-miżbla għadet tintuża b'mod regolari. Xhieda ta' dan huma diversi trakkijiet iħottu materjal domestiku u tal-kostruzzjoni. Il-miżbla mod regolari minn filgħodu sa flaxija trakkijiet għaddejjin minn ma jemmix li jaħseb li għalqet il-miżbla jiġi jara bajneħ u jkun jaf x'qed jara. Leo Brincat qal li skużi li qed jagħti l-Gvern għall-inkonvenjent li qed ibatu r-residenti mhumiex ġustifikabbli. Huwa akkuża li l-Gvern li ma żammx mal-wedi tiegħu. Fosthom li fis-sena 2008 ir-residenti kienu ser jibbenefikaw mill-enerġija ġenerata mill-engineered landfill. U bħal residenti li jgħixu qrib ir-riċiklaġġ ta' Sant'Antnin, il-Gvern wiegħed lir-residenti tal-Matab sussidju speċjali fuq il-kontijiet tad-dawl tagħhom. Iżda sal-lum baqa' ma sar xejn.